Il-burokrazija eċċessiva qed tifni lill-iżviluppaturi u fi kliem il-President tal-MDA hemm wisq red tape li qed ikun ikkawżat minn entitajiet varji. Kienet din it-testimonjanza li ta' Michael Stivala quddiem il-bord li qed imexxi l-inkjesta pubblika dwar il-każ ta' Jean Paul Sofija. Bil-President tal-MDA jinsisti li dawk implikati f'din it-traġedja ma kinux membri tal-assoċjazzjoni tiegħu. Stivala preżenta lil bord lista tal-membri tal-MDA għalkemm din ma ħarġitx b'mod pubbliku. Hekk kif kompliet din l-inkjesta pubblika l-President tal-MDA tkellem fit-tul dwar il-fatti li fi kliemu l-iżviluppaturi għandhom piżijiet kbar u jispiċċaw sfiniti sa mill-ewwel ġurnata li jibdew proġett. Michael Stivala tenna li hemm aspetti tas-settur li huma regolati żejjed imbagħad hemm aspetti oħrajn fil-kostruzzjoni illi għadhom vacuum. Quddiem il-bord Michael Stivala għamel differenza netta bejn żviluppaturi involuti fi proġetti maġġuri u oħrajn illi jkollhom xogħlijiet żgħar u stqarr illi l-akbar problemi qed jirriżultaw meta jkollok investituri żgħar li jidħlu fi proġett ta' bini. Matul din is-seduta l-istess Stivala ħabbar ukoll illi l-MDA għaddejjem minn proċess ta' rebranding u dalwaqt se tibda tissejjaħ Malta Development Association.